Mela se naqraw mill-Vanġelu skont Mattew, parti oħra mill-pridka ta' Ġesu fuq il-muntanja, Mattew 5 vers 13 sa 16. Intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jitlef it-toma, b'xiex se jerġa' jitmellaħ. Għal xejn ma jgħod iżjed ħlief biex jinxteħed barra u jintrefes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt imqiegħda fuq għolja ma tistax tinħeba. Lanqas ma jixelu musbieħ u jqegħduh taħt il-modd. Iżda fuq l-stand u jdawwa lil dawk kollha fid-dar. Hekk ħallu dawlkom jiddi quddiem in-nies biex jaraw l-atti tajbin tagħkom u jigglorifikaw lil Missierkom li hu fis-smawwiet. Amen. Missier Smawwiet ningrazzjawk tal-li battilna l-ibnek Ġesu, il-profeta l-kbir, ikbar minn Mosè, ikbar mill-profeti l-oħra, għaliex huwa dak illi tagħna l-kliem tal-ħajja u aħna narfu u nemnu illi jeħtieġ nintraktu miegħu kemm għal maħfra ta' dnubietna kif ukoll biex il-mixja tagħna bħala dixxipli tkun waħda kredibbli, tkun waħda illi tikkonvinċi lin-nies ta' madwarna. U nitolbuk għalhekk mulej biex tagħtina l-erf, tagħtina s-sottomissjoni meħtieġa għall-kelma tiegħu sabiex bekk aħna nkomplu nkunu trasformati fi xbija tiegħu u li mgħallem tagħna aħna d-dixxipli. Għalhekk nitolbuk mulej biex il-kelma tiegħek tereq fi qlubna llum ħalli tkompli tagħmel il-frott tagħha, frott kotran li jkun ta' ġieħu ta' barka għalik kif ukoll ta' ġid għal nies ta' madwarna. U dan tolbuh ġibnek Sidna Ġesu. Amen. Tajb, Ġesu beda l-pridka tiegħu fuq il-muntanja billi deskriva lid-dixxipli tiegħu. 8 karatteristiċi importantissimi li aħna jeħtieġ li għodu attenti li qegħdin niżviluppawhom, qegħdin nikkoltivawhom fil-ħajja tagħna. U d-dixxipli tiegħu isejħilhom imberkin kull darba jgħid li aħna imbirka qemet bis-sima talla fuqna. Min huma dawn nies huma dawk li huma foqra fl-ispirtu, jarfu l-dejn u d-djufija spiritwali tagħhom, huma n-nies imnikta minħabba d-dnub tagħhom infushom u ta' ħaddieħor, huma nies ġwejdin, nies manswiet illi aktarx milli huma fissat fuq id-drittijiet tagħhom jarfu iservu l-ħaddieħor, huma nies illi għandhom il-ġuħ u l-għaġġ għall-għajxin tajjeb. Il-mira tagħhom hija li jogħġbu lil Alla minn ġurnata l-oħra anke fid-dettalji ta' ħajjithom. Huma nies li jħennu aktarx milli ħsibhom biex niżlu x-xapla tal-ġustizzja li jarfu ikunu miżerikordjużi ma' ħaddieħor li jarfu iservuh. Huma nies ta' qalb safja. Safja fl-imġiba tagħhom imma dik is-safa li hija ħierġa minn qalb sewwa Alla. Qalb li hija ġustifikata quddiem Alla u li wkoll hija santifikata, hija mqazza għalih. Huma nies li jġibu l-paċi, il-sliem iħobbuh u iva jippromovu relazzjoni tajba ma' ħaddieħor. Huma nies ukoll fl-aħħar mill-aħħar illi huma sikwiti persegwitati, mħabbtin ovvjament mill-infidili il għaliex ovvjament għandhom qegħdin mexxin fuq manifesto differenti minn tad-dinja. Huma taħt il-kmand suprem ta' Sidna Ġesu. Il-dawn in-nies dixxipli tiegħu, dawn it-tip ta' dixxipli, Ġesu jgħidilhom intom il-melħ tal-art, intom u mhux ħadd ieħor. Fil-Grik hemm enfasi kbira illi Ġesu qed jindirizza lid-dixxipli u jgħidilhom intom il-melħ tal-art, intom id-dawl tad-dinja. Da tip ta' nies illi jixbħu l-Ġesu fil-mixja tagħhom iħallu impatt inevitabbli fil-familji tagħhom, fil-raħal tagħhom, fis-soċjetà tagħhom, fil-post tax-xogħol fejn jaħdmu, huma nies li jagħmlu differenza. Jagħmlu differenza għat-tajjeb. U għawek allura Ġesu iridna nirrealizzaw illi bħala Kristjani, bħala segwaċi tiegħu għandna funzjoni x'naqdu f'din id-dinja. Malli Alla salvana ma ħatafniex fil-ġenna u ħellisna mid-dinja ħażina. Anzi,
Irid ħallina hawnhekk għalkemm meħlusin mid-dinja preżentament ħażina, ħallina hawnhekk biex ninfluwenzaw il-ħaddieħor. Dinja l-funzjoni maġġura ta' kull wieħed u waħda minnha, illi ninfluwenzaw in-nies ta' madwarna. Mhux ninagħlqu f'ostqa, ninagħlqu għalina f'xi torri tal-avorju illi ma nkunu rridu nagħmluha ma' ħadd. Aktarx. Kull wieħed waħda minna għandna l-isfera tal-influenza tagħna. Għandna ħbieb tagħna, għandna kollegi tagħna, għandna qraba tagħna, nies li nafuhom, nitħaltu magħhom regolarment, u hemmhekk allura dik hija l-għalqa tagħna, ir-rokna tagħna, illi hemmhekk nistgħu ninfluwenzaw il dawn nies. Kemm qegħdin ngħixu b'din il-kuxjenza, b'din l-awareness illi kull ġurnata jiena jeħtieġ li nagħmel differenza fl-avvanz tas-Salt Natalla. Kultant, għana nirraġunaw ngħidu li jekk ħatat xieda biex dak li jkun tirbħu tikkonvertih. Imma aktar minn hekk. Meta aħna bl-imġiba tagħna nuru illi maħniex mġorrijin mal-kurrent tal-ħażen u l-inġustizzja, ma qegħdin nieħdu stand favur is-sewwa, dak li jkun jibda biex jirrispettana u jagħti kasna. Jew forsi wkoll jippersegwitana. Tista' tkun iż-żewġ reazzjonijiet. Frattant, ħafna drabi id-dixxiplu jirbaħ ir-rispett tan-nies ta' madwar jekk qed jgħix il-fidi tiegħu. Mingħajr ipokrizija, mingħajr wiġb ieħor, imma onestament u sinċerament qiegħed iservi bħala melħ u bħala dawl għal din id-dinja. Ġesu iridna nkunu f'din id-dinja skont lan sovran tiegħu, meta talab il-missier fiġġwanni 17, innotaw x'jgħidlu lill-Alla l-missier. Jgħidlu ma nitlobx li tneħħihom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażen. Mhumiex tad-dinja, kif jien ukoll m'iniex tad-dinja. Qaddishom bil-verità tiegħek. Kelmtek hija l-verità. Kif int batni fid-dinja, hekk jien bat lilhom fid-dinja. Mibgħutin fid-dinja, imma għaliex? Biex lid-dinja nagħmlu differenza fija u jiena għalihom inqaddes lil nnifsi biex huma wkoll ikunu imqaddsin fil-verità. Nies li nħobbu l-verità, li nipprattikawha, li ngħixuha u qegħdin ngħixuha ma' nies infidili. Ma' nies li ma jħassbux bħalna, ma' nies li għandhom ambizzjonijiet oħra. Fost dawn in-nies Ġesu jgħidilna li jridu nservu bħala melħ fosthom, bħala melħ. Forsi ma tafux kemm dari il-melħ kellu valur kbir. Kellu valur kbir. Sale bil-Latin għandna l-kelma salarju aħna minna. Għaliex ħafna drabi s-soldati Rumani kienu jitħallsu billi jingħataw pawċ tal-melħ. Jara l-melħ kemm kien fih valur dakinhar. U għadu joġobna sal-lum. Fatt il-problema hija kniedu ħafna minnu pressjoni tibda togħla l fuq. Imma l-melħ huwa tajjeb. Il-melħ huwa tajjeb, il-melħ għandu toma illi tagħti gost lill-ikel ma tħallix bland, min minna jħobb jiekol l-ikel tal-isptar ngħidulu vera. Vera, l-ikel imħawwar jattirak aktar, tiklu aktar bi pjaċir. Allura bħala melħ għal din l-art aħna nservu biex nagħtu ċerta vivaċità lil ħajja, ċerta kwalità lil ħajja, kwalità ogħla lil ħajja. Imma wkoll il-melħ tinnutaw illi qabdek laċċ. Vera jew le? Il-melħ qabdek laċċ. U allura forsi il-ħsieb ta' Ġesu jista' jkun ukoll li qed jgħidilna qegħdin ngħixu fost nies li huma ma jafux li huma morda, ma jafux li huma mbegħdin minn Alla. Però bl-imġiba tagħna ħanwassluhom biex jirrealizzaw kemm huma dehydrated. Illi m'għandhomx l-ilma tal-ħajja bħalma għandkom intom. Wara jista' jkun illi dik hija wkoll ħsieb, però ovvjament il-valur primarju tal-melħ għall-inqas għall-soċjetà li fija kien jgħix Ġesu. U naħseb jiena hawnhekk meta qala din intom il-melħ tad-dinja, il-dixxipli li semgħuh
ma naħsibx ikellem diffikultà biex jifhmuha din il-metafora. X'rid jgħid Ġesu? Bażikament rid jgħid illi intom tippreservaw is-soċjetà li fiha tgħixu. Is-soċjetà isa ħafna drabi aħna u naħseb għandna raġun kull darba naħsbu li nieżla għan nisla. Qabdet il-ħamla tal-korruzzjoni. Anke matul ħajjitna nħossuha din illi mill-ħażin sejna għall-ar. Però intom il-melħ tad-dinja, intom il-melħ tal-art. Dik it-taħsir, dik il-korruzzjoni f'dinja li abbandonat l-Alla u ma trix taf bih u ma tirrikonoxxihx bħala s-sultan li qed jirrenja fuq il-ħolqien tiegħu, fuq id-dinja tiegħu. Ġesu qed jgħid intom servu ta' preservattiv biex it-taħsir ma jibqax jiżdied. Jiena niftakar immur għand in-nanna tax-xara u mommi u ma kellix friġġ, però il-melħ kienet tużah biex tqatta' il-biċċiet tal-majjal, tmellahom u tħallihom hemmhekk u kienu jservu u kull darba konna nitolbuha biex tatina l-qrieq tal-majjal. Kollhom melħ kienu jkunu. Li kieku mingħajr melħ dak il-laħam kien jitħassar f'jumejn, vera? Jkollok tarmieħ. Ma bil-melħ għandek preservattiv. Kif se nservu bħala melħ? L-ewwel nett bli joħroġ minn fomna. Għax il-fom juri xemm fil-qalb. Il-fom jikxef il-dak li jkun x'tip u xi kwalità ta' bniedem hu. Għalhekk ġabru jgħidilna li rridu nassu il-fomna għaliex huwa membru żgħir, l-ilsien huwa membru żgħir il-kapaċi jagħmel ħafna ħsara, daqskemm kapaċi wkoll jagħmel ħafna ġid. Kif nitkellmu ma' xulxin, x'ngħidu, kif ngħiduh, mhux bil-ħlewwa, mhux bir-rabja, mhux bis-supperva, vera? Mhux brieda tajba. U kemm ngħidu. U kif inwassluh il-messaġġ. Pawlu fil-Kolossin kapitlu 4 jgħid imxu bil-għaqal ma dawk li huma barra, ma dawk li għadhom mhumiex fis-saltna tagħna. Billi tirbħu żmien ġifieri nagħmlu l-aħjar użu mill-opportunità jew mill-okkażjoni li nsibu ruħna fiha. Ħalli jkun kliemkom dejjem bil-grazzja, imħawwar bil-melħ jgħidilna. Mela kliem ta' grazzja, kliem li jgħin, illi jibni, illi jonkoraġġixxi, illi forsi wkoll iwissi, jew iwiddeb il dak li jkun jiftaħlu għajnejh, imma mħawwar bil-melħ. Kliem allura illi jippromuovi s-sewwa fil-waqt li jikkondanna u jesponi kull ma hu ħażin. Ikun mħawwar bil-melħ biex kunu tafu kif għandkom twieġbu lil kulħadd. Tajjeb, kull ġurnata niltaqgħu ma' nies ftit jew ħafna, tajjeb illi nitlu f'diskursati magħhom, f'konverzazzjoni magħhom kif ħawwieġbu, kif ħanirreaġixxu għal dik is-sitwazzjoni. Faċilment illi aħna ninġarru mal-ħamla. Dak li qed jitkellem vulgari, laqqas biss jgħaddina minn moħħna biex forsi nikkorreġuh. Bil-ewwel nsibuh waħdu nikkorreġuh. Jew qed tifhem u ħallu kollox għaddej. Kif qed isserv ta' melħ? Vera? Il-melħ huwa preservattiv, Ġesu qed jgħidilna li għandna din il-missjoni unika illi aħna nistgħu nagħmluha mhux ħadd ieħor. Intom il-melħ tal-art. Ġesu qed jabbina b'responsabbiltà, b'obbligu sagru biex did-dinja tagħna ma tibqax titħassar u ma tibqax tinżel aktar u aktar fil-korruzzjoni jridu ninfluwenzaw għat-tajjeb. Allora Kristjan gwab, Kristjan tal-affari tiegħu kapaċi jservi ta' awditur fuq ħadd ieħor. X'inhu awditur? Awditur għandu x-xogħol tajjeb u neċessarju la darba li ngħixu f'dinja fejn isir is-serq u l-imbrolli u dal-affarijiet kollha. Meta kont naħdem il-bank jiena, tajjeb, kien jiġi l-awditur. Kull darba kien jiġi jiffittana l-awditur jiċċekkja x-xogħol tagħna. Tajjeb inkunu pereżempju għaddejna l-flus u ċertifikanihom li hemm l-ammont u mbagħad jerġa' jiġi l-awditur u jerġa' jgħoddilna l-flus bħalli kieku mhux qed jafdana.
allora kontiħu għalik. Ma mbagħad meta tifhem il-rwol tal-awditur u biex ma jsirux inġustizzi. Biex ix-xogħol isir kif għandu jkun. Il għaliex il-ħaddiema fil-bank jafu li ħajpruvaw jisirqu mhux ħajdu għalixxa. Għaliex hemm l-awditur. B'ċertu sens ġesu tgħidin intom awdituri fuq id-dinja. Imqar il-preżenza tagħna kultant. Imqar il-preżenza tagħna. Għandha sservi jekk in-nies jafu li aħna Kristjani. Illi fejn forsi otherwise ħajabdu jgħidu ċajt vulgari bejniethom, il-preżenza tagħna żommhom lura milli jagħmlu dik. U kwalunkwe ħaġa oħra. Frattant hemm il-periklu illi il-melħ jitlef l-mluħa tiegħu. Ġesu qed jaraf hawnhekk illi d-dixxipli tiegħu mhumiex kollha tal-istess kwalità. Illi l-melħ ma jibqax mielaħ. Din nifhmuha biss meta niftakru li dak iż-żmien fl-antik, il-melħ li kienu jiġbru kienu mħallat ma' ħafna impuritajiet, ħafna trap, forsi ma kienx jagħmel ħsara, imma ma kienx ikun melħ pur. U allura biex jaqta' kienet xi ħaġa komuni. Ġesu allura jgħid illi jekk il-melħ jitla fit-toma b'xiex se jerġa' jitmellaħ għal xejn ma jkun jgħod ħlief biex jinxteħed barra u jintrifes min-nies. Allora il-mistoqsija l-kbira qudiemna hija jiena melħ li mmellaħ jew melħ illi tilef il-ħan tiegħu. Pawlu fi-żmienu ċanfar lill-Lut, il-Lut kienu jiftaħru li huma l-poplu tal-Alla, illi għandhom il-vantaġġi tal-liġi u tal-affarijiet kollha. Fir-Rumani 2 vers 17 jgħidulhom, ara inti tissejjaħ ludi u tistrih fuq il-liġi u tiftaħar b'Alla u tara fir-rieda tiegħu. U billi inti mgħallem fil-liġi tagħżel il-ħwejx li huma l-aħjar u temmen li inti nnifsek int mexxej tal-omja, dawl għal dawk li huma fid-dlam, mgħallem ta' minnu blaqal, għallim ta' tfal, u li għandek il-forma tal-erf u tal-verità fil-liġi. Int mela li tgħallem il-ħadd ieħor, ma tgħallimx lek innifsek, int li tippriedka li bniedem m'għandux jisraq, tisraq int? Vera? Għax hekk għandna l-istant tagħna hija favur il-liġi tal-Alla, illi aħna nħobbuha, imma mbagħad tisraq lapes minn fuq ix-xogħol, tisraq dik, tisraq l-oħra, imma dak hu propjament li qed jgħidilna hawnhekk. Int li tippriedka l-bniedem m'għandux jisraq, tisraq int billi forsi titraskura u tillarga minn postok fuq ix-xogħol meta suppost qed tagħti il-ġurnata tiegħek. Għaliex? Għax in-nies qegħdin appena jafu li aħna ta' Kristu. Tajjeb? Ħajwaqfu id-difiża tagħhom u ħajaraw kif jistgħu jiġġildulna. U meta jaraw inkonsistenza fina, they're going to point it out. U allura ma nibqgħux kredibbli. Ma nibqgħux nies li kapaċi nħallu impatt. Pawlu kompli jgħid lil-Lut int li tgħid li bniedem m'għandux jagħmel adulterju. Tagħmel adulterju int? Int li tiskarraħ l-idoli, tagħmel sagrilleġġ, int li tiftaħar bil-liġi tiddiżonora l-Alla billi tikser il-liġi għax li sem tal-Alla huwa mżebblaħ fost il-ġentil mħabba fikom kif inhu miktub. L-inkonsistenza li tajt mod imma bad tagħmel mod ieħor. Illi aħna suppost imsejħin bħala melħ, però fir-realtà m'aħna xejn ħlief forsi qabra ta' trapp illi ma jħalli ebda influenza. Intom il-melħ tal-art. Intom ukoll id-dawl tad-dinja. Wow! Meta iftakar kemm hawn filosofi u esperti u professjonisti kollha jgħidu tagħhom fuq ir-radju vera tiftaħ programmi bla doċ, kulħadd huwa espert, kulħadd għandu tiegħu x'jgħid. U Ġesu qed jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. Intom in-nies illi poġġejtkom f'pożizzjoni illi ma tistgħux taħarbuha. Belt imqiegħda fuq għolja ma tistax tinħeba. Il-belt, ħanejdu belt l-Mdina, illi qiegħda fuq għolja tista' taħbiha. Possibbli.
Il-belt qed tinbena fuq għolja bħala biex tkun diffiċli biex tassedja. U allura qiegħda fuq l-għoli, dik il-belt hija evidenti għal kulħadd. U Ġesu jkompli jgħid lanqas jixelu musbieħ u jqiegħduh taħt il-mod. Il-mod kien qisu barmil li kejlu bih. Tajjeb, però di xi ħaġa assurda illi għandek musbieħ, għandek fanal, imbagħad tagħtih bil-mod. Le. Il-regola magħrufa dak iż-żmien hija li jekk inti għandek musbieħ u se ġorru minn kamra għall-oħra, tajjeb, malli tidħol kienu ikun hemm l-stand. Fin-nofs tal-kamra kienu ikun hemm isa pilastru fejn jitqiegħed il-musbieħ ħalli jdawwa lill-kamra kollha. Però kemm tkun assurd jekk tpoġġih taħt is-sodda, jew fil-kantina, jew taħt barmil. Ma tagħmel sens. Il-Kristjan huwa dawl. U allura bħala dixxipli li għandna l-ħajja fis-saltna. U allura aħna dawl li jdu nservu bħala testimonjanza għal dawk fis-soċjetà illi ma jgawdux it-tarif illi ngawdu aħna. Minn ġurnata għall-oħra, regolarment, l-Apostlu Ġwanni jgħidilna illi jekk nimxu fid-dawl bħalma hu fid-dawl, aħna mxerkin bejnietna u d-dem ta' Ġesu Kristu inaddafna minn kull dub. Ġifieri jekk aħna qegħdin nagħmlu l-isforzi kollha tagħna biex nimxu fid-dawl, l-ewwel nett ħangawdu l-assigurazzjoni tal-maħfra mingħand Alla u wkoll se nservu ta' ġid għal ħaddieħor. Ġesu huwa d-dawl primarju. Aħna rċevejna d-dawl u nissejħu dawl il għaliex Ġesu nnifsu huwa d-dawl tagħna. Qabel ma fejja lil dak ir-raġel imwiela tama, Ġesu jgħid sa ma nibqa' fid-dinja jien huwa d-dawl tad-dinja. U aktar kmieni jgħid jien huwa d-dawl tad-dinja mi jimxi warajja. Ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Aħna bħala il-dixxipli tiegħu aħna dawl sekondarju. Bħalma nitpaxxew meta naraw il-qamar kwinta. Tajjeb il-qamar huwa ballun ta' blat. Blat illi ma jxelx. Imma jirrifletti xi ftit jew wisq, tajjeb l-ewwel kwart, mbagħad nofs qamar, mbagħad il-qamar kwinta jirrifletti d-dawl tax-xemx. Il-qamar huwa sabiħ bid-dawl misluf lilu mix-xemx. Ġesu huwa x-xemx tal-ġustizzja. U aħna nirriflettu lilu. Dak huwa r-rwol tagħna. F'soċjetà li hija qisha lejl oskur, lejl imdallam, id-dixxipli jagħtu d-dawl. Għal darb'oħra, bibluha nistgħu nfallu anzi milli nwettqu l-missjoni tagħna. Ġesu ġab l-eżempju illi tqiegħed il-fanal taħt il-mod. Ħadd ma kien jgħaddilu minn moħħu il-fanal mixol għandu il-funzjoni tiegħu għandu idawwal. Hekk ħallu id-dawl tagħkom jiddi quddiem in-nies. Hekk ġifieri li tkunu ċentrali li tarmu d-dawl f'kull direzzjoni tal-kamra, tas-soċjetà. Hekk ħallu d-dawl tagħkom jiddi quddiem in-nies biex jaraw l-atti tajbin tagħkom u jigglorifikaw lil missierkom li hu fis-smawiet. L-opri tajba tagħna ma nagħmluhomx biex in-nies jgħidu l-prosit lilna. Biex bħal kieku ifaħruna. Ma l-opri tajba tagħna anke nistgħu nispjegaw u għandna nispjegaw li jien naħfirlek avolja għamilt li ħsara u avolja qasqas fuqi naħfirlek għax Kristu ħafirli kollox. Dawk l-opportunitajiet, biex hekk imbagħad il-nies li magħhom nagħmlu huwa jigglorifikaw lil missierkom li hu fis-smawiet. Id-dawl jiddi. Ħajja devota, ħajja qaddisa li toffri testimonjanza konvinċenti tal-qawwa salvivika tal-Alla li Alla kapaċi l-bniedem jaqalgħu mill-vizzi tiegħu, jaqalgħu mill-kundanna, jagħtih il-maħfra.
U dixxiplu ta' stoffa allura joffri gwida. Bħalma fanal f'nofs il-kamra joffri gwida min jidħol mhux ħajħabat mal-ħajt, mhux qed jieħel fil-mejda, imma qed joffri gwida. Xi ħaġa li anke l-Apostlu Pawlu fil-Filippin jgħidilna għamlu kollox mingħajr gemgim jew disputi. Jekk nibdew hawnhekk u xogħolna sew kif faċendi fid-dar, sew kif lezzjoni li qed tagħti, sew kwa dik id-dix li qed issajjar, sew kwa l-homework li qed tagħmel. U x'inhu? Jekk inti tagħmlu bil-ferħ mingħajr gemgim jew disputi mingħajr ma titlewwa ma' ħadd ieħor, diġà qed tagħti testimonjanza qawwija ħafna. Għaliex? Għax in-nies għall-inqas in-nies li naf jiena ma naqra l-Bibbja biżżejjed biex inkun naf in-nies kif iġibruhom. In-nies huma gemgiema. Huma kuntenti b'xejn. Jistgħu jkunu sinjuri b'saħħithom dejjem isibu fuq xi barqmu. U meta aħna allura nagħmlu l-obbligi tagħna naqdu dmirijietna bil-ferħ u bi-gratitudni. U anke ngħidu joġobni x-xogħol li nagħmel jiena. Għaliex? Għax qed nagħmlu għas-servizz ta' Kristu u għall-unur tiegħu. Diġà għandek bidu tajjeb. Għamlu kollox mingħajr gemgim jew disputi biex issiru blaħtija u innoċenti, tfal Alla bla difett, isimgħu din, f'nofs ġenerazzjoni mawġa u depravata. Ġenerazzjoni illi tawweġ il-valuri, it-tajjeb issa jaħlu ħażin, il-ħażin issa jaħlu tajjeb. Vera qegħdin ngħixu llum il-ġurnata? Ekku. Pawlu qed jgħidilna illi nistgħu nkunu tfal Alla f'nofs din il-ġenerazzjoni li fija intom tiddu bħala stilel fid-dinja. Bħal kwiekeb fid-dinja. Intom iżommu sħiħ il-kelma tal-ħajja, nżommuha fil-għoli, ngħixu aħna u nirrikmandawha lil ħadd ieħor. Tiddu bħal l-istilel fid-dinja. L-istilel aħna forsi ma tantx nagħtu kasu. Però dakinhar in-nies kemm fuq il-baħar kif ukoll fuq l-art kienu vvjaġġaw bil-kwiekeb. Taqra l-kwiekeb, forsi m'għandkomx idea, tista' taqra l-kwiekeb, issib il-kewbet is-safar kif isejħilha Duncan b'sajla, kewbet dik il-kewba li ma tiċċaqlaqx. U mbagħad minn hemmhekk tkun tista' taraf fejn huwa t-tramuntana. Meta raft it-tramuntana allura l-oppost huwa n-nofsinhar. Mbagħad għandek il-vant u l-punent. Gwida tajba, gwida il-kwiekeb. Il-kwiekeb huma naqriet ta' dawl fermament kompletament imdawwal, però x'differenza jagħmlu? X'differenza jagħtu? Jagħtu gwida. U t-tieni wkoll jikkonvinċu lid-dinja aħna d-dixxipli. Aħna l-imbirka tal-missier. Li qegħdin ngħixu fuq l-istandard ta' Kristu, nikkonvinċu lid-dinja li għandha ħtija rigward id-dnub. U minn hawnhekk in-nies ħafna drabi jduru kontrina. U jsiru ma jaħmluniex għaliex inqanqlu l-kuxjenza tagħhom. Efesin 5 vers 11 jgħidilna tixxirkux, tipparteċipawx jiġifieri fl-emejjel bla frott tad-dlam. Imma aktarx saħansitra esponuhom, ikxfuhom, uru li huma ħżiena. Għax huwa għajb, ja mistija, imqal meta titkellem dwar dal-ħwejjeġ li saru li jsiru fis-sigriet minnhom, mill-pagani ġifieri. Imma l-ħwejjeġ kollha esposti mid-dawl huma manifestati, għax kull ħaġa manifestata hija dawl, għalhekk jgħid stembaħ jariqed u qum minn bejn l-imwiet u jdawlek Kristu. Jekk ma rġa' inservu ta' dawl, stembaħ u ibda servi ta' dawl. Tibqax tkun dak il-musbieħ mod bil-mod. Imma musbieħ li jagħti l-illuminazzjoni tiegħu ma' kull imkien. Ukoll il-dixxipli ta' Kristu illi jgħixu skont l-istandard tiegħu wkoll jagħtu fama tajba lil Alla. In-nies ma jimpurtanux minn Alla. Saħansitra jdaw bih, jikkalpestaw l-isem qaddis tiegħu vera jew le. Affajt illi idejquna u iweġġawna. Però bl-opri tajba li nagħmlu, Ġesu qed jgħidilna li aħna nsebħuh l nagħtuh fama tajba. Meta inti regolarment kapaċi taħfer, kapaċi tkun ħanin ma dak li jkun, kapaċi ċċedi d-dritt tiegħek u tmur dak il-mil ekstra
għal ġid ta' ħaddieħor biex tgħinu, biex tissollevaħ, biex tagħtih spalla. Ġesu jgħid tkunu qegħdin turu il-karattru vera t'Alla. Għax Alla huwa ħanin. Ħafna drabi rridu nkunu ġusti. Qed tifhem. Imma Ġesu jgħid il-mulej jgħid, Alla l-missier jgħid il-vendetta hija fidejja. Jien inħallas jgħid il-mulej. Il-ħniena ikbar mis-sakrifiċċju, il-ħniena ikbar mill-ġustizzja. Meta nkunu ħanina ma' ħaddieħor, nkunu qegħdin nuru l-karattru vera t'Alla. U dan anqal glorja anke min-nies illi forsi ma jaqblux magħna. Pietru fl-ittra tiegħu jgħid ħajkolkom l-imġiba tajba l-imġiba tagħkom tajba fost il-ġentili, fost in-nies li huma fidili. Sabiex waqt li jitkellmu kontrikom bħala malafatturi, il għaliex l-għajja dejjem qegħdin hemmhekk, vera? Frattant mill-opri tajba li osservaw fikom, jigglorifikaw l-Alla fjum il-viżitazzjoni tiegħu. Għal darb'oħra rridu naċċennaw li dan huwa lan għala Alla iħallina f'din id-dinja. Għala biex niffunzjonaw bħala dawl, bħala melħ. Intom ġens maħtur, kompli jgħid Pietru. Ġens magħżul minn Alla, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu miksub għal Alla. Għaliex? Biex ixxandru l-eċċellenzi jew il-virtujiet ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Din is-sejħa ma nistgħux naffordjaw illi ninsewha jew inwarbuha fil-ġenb. Id-dixxipli tan-Nażarenu huma differenti mill-bqija. Huma radikalment differenti mill-bqija. Għalkemm l-għajta hi li kulħadd huwa l-istess u kulħadd għandu t-tajjeb tiegħu, Ġesu qed jgħid intom u mhux ħaddieħor id-dawl, intom u mhux ħaddieħor il-melħ. U allura aktar u aktar rridu nimmotivaw ruħna biex naqdu din ir-responsabilità tagħna. U se ninżammu kontabbli quddiem Alla għal din id-differenza. Nies imlaqma fi Kristu u allura għandna l-ħajja ta' Kristu irxoxtat fina. Tajjeb, u din il-ħajja rridu nurruha, rridu nesprimuha kuljum u nesprimuha b'konsistenza. Mhux meta għandna btit, mhux meta jfettilna, ma b'konsistenza. Mingħajr ma nitażnu u mingħajr ma nkunu intimidati minn ħadd. Alla ħelisna mid-dominju tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub. Daħħalna fis-saltna tad-dawl. Qegħdin nurru tad-dawl? Da trasferiment radikali li Alla ħadem fina jidher fik u fija. Jalla l-mulej jagħtina l-grazzja biex ta' bilħaq inqumu fuq riġlejna. Narfu s-sejħa tagħna din hija l-vokazzjoni tagħna. Għalhekk qegħdin ngħixu. Għalhekk qegħdin ngħixu. Biex Alla missierna jieħu l-glorja, is-sebħ u l-unur permezz tagħna.